Il-Gvern għadu qiegħed iżomm kollox mistur rigward l-emenda li qal li se jagħmel dwar id-dħul tal-abort f'pajjiżna. Dan huwa dak li qal il-whip tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar waqt il-programm Net Live kif kien intervistat dwar il-ħidma tal-Parlament li se tissokta nhar it-tnejn li ġej wara l-waqfa għal btajjel tal-miliet u l-ewwel tas-sena. Jiena qed nistenna l-emenda min-naħa tal-Gvern biex naraw x'inhi din l-emenda, mhux billi tmur inti u tagħmel żewġ sentenzi quddiem il-kameras, aħna fil-Parlament niddeċiduhom. Tlabta lil. Żgur jiena għamilt talba lill-whip tal-Gvern għatlu jekk jogħġbok wara li smajt li l-Viċi Prim Ministru jitkellem quddiem il-mikrofoni tal-medja varja illi ovvjament Net Television kienu preżenti wkoll. Jiena tlabtu biex jibathom li dawn għax hekk naħdmu l-Oppożizzjoni sal-lum għadha ma waslitx. U l-Oppożizzjoni allura mhux se nippretendu li sa mmorru quddiem kumitat biex niddiskutu id-dħul tal-abort f'pajjiżna bl-emenda li l-Gvern qed jgħid ma tkunx qudiemna. Tul il-programm ippreżentat minn Robert Cremona l-whip tal-Grupp Parlamentari saqsa li x'tkellem id-deputat mexxej Chris Fern meta din l-emenda fil-kodiċi kriminali li se tkun tippermetti dħul tal-abort f'pajjiżna taqa' taħt il-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret l-4 wara nofsinhar id-deputat Prim Ministru Chris Fern li flimkien ma' Robert qabel qed jinbotta bisjieħ din il-liġi tal-abort f'pajjiżna għal il-Gvern mhux se jagħti każ il-min skontu qed jagħmel spin politiku dwar l-abort. Fost dawk li ħarġu kontra din l-emenda kien il-President ta' Malta George Vella li huwa tabib u li dejjem kien sote fil-pożizzjoni tiegħu kontra l-abort. Mal-450 tabib, 44 għaqda, aktar minn 80 espert u akademiku u kif ukoll il-President Emeritu Mary Louise Collier Preka kienu voċiferi ħafna kontra l-emenda tal-abort li tiddaħħal il-Gvern ta' Robert Abela. Dan apparti diversi esponenti tal-Labor fosthom l-eks deputat mexxej tal-Partit Laburista Joe Brincat.